Irridu nkunu tassew kuraġġużi biex nibnu flimkien Malta isbaħ u iktar nadifa li tagħti lilna u lil uliedna l-futur li jixraqilna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-messaġġ li wassal għas-sena l-ġdida, messaġġ ta' tama u kuraġġ biex fit-12 xahar li ġejjin insettqu l-valuri li verament jagħmluna Maltin. Jalla tul is-sena l-ġdida naħdmu tassew biex insettqu l-valuri li jaqduna bħala nazzjon, biex Malta tħaddan lil kulħadd bħala biex inlibsuha bl-iktar ambjent ħelu, biex min imexxija jagħmel dan bid-den, biex il-ħniena tkun il-kejl veru tal-ġid, biex id-dajjef isir ukoll b'saħħtu, biex inkunu tassew il-kol Maltin indaqs u bekk ngħixu fis-sliem. Fil-messaġġ tiegħu għal-2023, Bernard Grech qal li bħalma seħħ fis-snin passati pajjiżna għandu jibqa' jaħdem favur dawk li nqas ix-xurtjati minna biex nagħtuhom id-dinjità li jixraqilhom. L-ispirtu kollettiv ta' solidarjetà tul is-sena kollha li jilħaq l-milja tiegħu f'dawn il-jiem jiexed il-ġenerożità tal-poplu tagħna. Dan il-valur għandna nibqgħu nżommu ħaj, inkomplu nxettluh fuq liedna u fil-ġenerazzjoni żagħżugħa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fl-importanza ta' relazzjonijiet mibnijin fuq l-imħabba ġenwina u r-rispett veru fil-waqt li ħeġġeġ biex dawn nibqgħu napplikawhom b'kull mezz possibbli. Huwa wera wkoll l-apprezzament tiegħu għax-xogħol siewi li jsir minn dawk kollha li jaħdmu fis-settur tas-saħħa. Dawn kollha narawhom jum wara ieħor impenjati biex ngħixu fis-saħħa, fir-risq u fis-sliem. Dmirna hu li mhux biss napprezzawhom u nirrispettawhom imma wkoll li nassiguraw li jkollhom l-aħjar għodda possibbli biex inwettqu xogħolhom b'effiċjenza u skont il-liġi. Dwar il-kwalità tal-ħajja Bernard Grech fakkar li dawk fil-poter għandhom jassiguraw li l-poplu Malti wawċi ikollu l-aqwa ħajja possibbli. Irridu naraw li l-istat jiddefendi u jsostni l-ħajja f'kull stadju u kundizzjoni tagħha. Li l-istat tassew jirrispetta d-dinjità ta' kull persuna sa mill-bidu tal-eżistenza tagħha li l-istat ikun hemm isostni lil kull persuna f'kull ċirkustanza li tista' teddilha ħajjitha, speċjalment lil dawk l-aktar dgħajfin, lil dawk bla leħen. Kien hawnhekk fejn Bernard Grech appella l-għaqda biex kull persuna tgħix ħajja denja. Irridu naħdmu flimkien bil-għaqal u bil-kuraġġ għal bidliet meħtieġa li waslu għal kwalità aqwa ta' ħajja li ngħixuha fis-saħħa, fir-risq u fis-sliem. Kristin Mamo għal Net News.